1200 persuna f'Malta għawdex qed jagħmlu użu miċ-ċentri tal-familja fil-komunità. Għalet dan id-direttur tas-servizzi terapeutiċi fih dan il-Fondazzjoni għal ħarsin Soċjali Claire Samut. F'kumment ma' dan l-istazzjon hija spjegat l-użu ta' dawn iċ-ċentri li jinsabu fi 8 lokalitajiet differenti madwar Malta. Hemm tim ta' professjonisti differenti, naħdmu fuq livell multidisciplinarju, hemm social workers, hemm community development workers, mentors, therapisti u counselors biex flimkien jisna naħdmu bħala tim wieħed biex naqdu kemm jista' jkun il-bżonnijiet li għandhom in-nies. Is-Sinjura Samut spjegat ukoll ħafna mir-realtajiet li teħabtu wiċċhom magħhom dawn il-professjonisti ta' kuljum. Bħalissa naħdmu ma' 1200 individu u l-iktar diffikultajiet li konna in ġenerali huma relatati ma' diffikultajiet ta' akkomodazzjoni, financially, problemi soċjali, relazzjonijiet u anke parenting. U lil dawn in-nies aħna ngħinuhom kemm fuq livell individwali u anke bħala gruppi. Fil-fatt fit-tweġiba għal mistoqsija parlamentari, il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Falzon spjega li 228 persuna jew familja jirċievu servizz ta' mentoring b'mod individwali. Il-Ministru Falzon spjega li kull persuna li tingħata s-servizz ta' mentoring isir il-appjan ta' kura. Dan il-pjan jisir biqbil bejn il-klient u l-professjonisti u jitfassal wara li jisir assessjar mibni fuq 8 aspetti importanti li jinkludu fost l-oħrajn it-trobbija tal-uliet, relazzjonijiet, għarfien finanzjarju u stabilta u motivazzjoni għax-xogħol u studju matul il-ħajja. Fi ċirkustanzi preżenti minħabba l-imxija tal-COVID-19 dawn is-servizzi xorta se jibqgħu disponibbli. Aħna xorta qed noperaw minn 3 ċentri prinċipali, ġifieri qed noperaw minn Orqa u minn Awra, qed noperaw mill-Belt u anke mill-Birgu. Xorta miftuħin għan-nies, naħdmu magħhom kemm jekk jiġu fiċ-ċentri tagħna u anke bit-telefon, ġifieri xorta għadna miftuħin għaliex il-problemi xorta hemmhekk qegħdin.